hija hija kelma qadisa. Niddikjara li għandi dak kollu l-Bibja tajk li għandi, jinkapaċi dak il-Bibja tajk li jinkapaċi, u jiena nirċivi dak il-Bibja tajk li jiena għandi biex irċivi. Ġesu kellimni, Spiritu Santu illuminani u għatini revelazzjoni ħalli nkompli nikber fil-xbija ta' Sidi Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek mulej. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 11 malajr. Ġwanni 11. Dan huwa it-tielet messaġġ li qed titkellem fuq il-grazzja. Il-grazzja. Halleluja. Kemm minnkom smajtu il-messaġġi l-oħra tal-grazzja? Grazzi Ġesu, prosit. Jekk ma smajtuhomx hemm xi naħseb hemm xi wieħed minnhom jew le naħseb hemm qegħdin kollha fuq il-live streaming River of Love, Malta live streaming naħseb kollha qegħdin hemm. Mela, Ġwanni kapitlu 11 vers 1. Kien hemm wieħed marit Lazzru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marija kienet dik li dilket il-mulej biż-żejt ifuħ u xuttatlu riġlejh b'xuxxita u Lazzru il-marit kien ħuwa. Iż-żewġ nisa batu jgħidu lil Ġesu, mulej ara, ħabibek marit. Meta sama l-aħbar Ġesu qal, din mhix marda tal-mewt, iżda hija għal glorja ta' Alla. Biex bija tingħata glorja lill-liben tal-Alla, ġifieri mhux bija, ġifieri mhux Alla tiġi rċieve glorja permezz tal-marda, imma permezz taċ-ċirkustanza Alla ħajoħroġ xi ħaġa minnha li ħajirċievi glorja. Amen. Għax li kieku l-mard iġib il-glorja tal-Alla, kieku ma tolbux għal-fejqa, għax inkella nkunu qed inneħħulu l-glorja. Ejjew nerġgħu immorru l-Ludija, qalu l-disċipli Rabbi, il-Ludija qalu l-disċipli Rabbi l-Lut għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu li jħarġruk. U int reġa' sejjer hemm. Weġibhom Ġesu mhux 12 il-sija fiha l-ġurnata. Sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkilx, għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl, jitfixkel, għax ma jkollux dawl. Għalilhom hekk u mbagħad is-sokta jgħidilhom, ħabibna Lazzru rieqed. Iżda ħammur u nqajmu. Qalu d-disċipli mulej, jekk huwa rieqed, jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem mill-mewt tiegħu u huma ħaduha li kien għalhom fuq il-irqad ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalulhom ċaru tont, Lazzru miet. U jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm ħalli temnu. Iżda ejjew immorru saħdejh. Tumas imlaqqa mit-tewmi qal l-sħabu u d-disċipli, immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Ma tantx kien għadu jifhem l-istqarrija tal-fidi di kemm importanti. Avolja xorta waħda ġralu dak l-istqar infatti. Meta wasal Ġesu sab li Lazzru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Kemm dam Ġesu biex imur? Dam mill-inqas 4 ijiem biex imur. Ħafna drabi aħna meta nitolbu u ma narawx immedjatament, inkunu qed naħsbu li Alla nesina. Alla jkun semek u jkun semek sew. Imma u Alla jekk hija marda ħajfejqek. Jekk hija problema isolvilek, jekk hija disgrazzja joħorġok minna. Però jekk hemm pjan li Alla jrid juża xi ħaġa fil-ħajja tiegħek biex tkun ta' glorja għalih, inti mhux tieqaf temmen, tkompli temmen lejn l-aħħar ir-riżultat li huwa dak li Alla għandu għalik. Ma taqtax qalbek u għax ma ġiex illum il-mulej ma jfissirx li m'intix ħatara dak li tlabtu.
Għax jista' jkun li f'ċerti ċirkustanzi u ħanetkellem speċjalment mhux mart imma ċirkustanzi li jidhru impossibbli. Xi mart ukoll jista' jkun impossibbli, imma ħanetkellem fuq ċirkustanzi fejn żwieġ li inti qed tarah mejjed da żwieġ. Job, xogħol li inti tarah spiċċa miet dan il-xogħol. Ħolma li xi darba kellek li inti qed taħseb li din il-ħolma mietet issa. Xewqa li darba kellek u qtajt qalbek li inti qatt ma ħataraha u għalik issa f'moħħok din il-ħolma mietet. Ċirkustanza li tidher impossibbli. Illum Kristu jrid ikellmek u jrid jgħidlek jiena l-Alla tal-impossibbli. Li nagħmel possibbli dak li jidher impossibbli. U fejn jidher l-impossibbli fejn il-grazzja tiegħi tibrilla. Fl-impossibbli hemmhekk tibrilla u tidher bl-abbundanza il-grazzja tal-Alla. Qabel ma nkomplu ħammuru fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 1. Għal dawk li ma smajtux l-ewwel lezzjonijiet, jew forsi smajtu u nsejtu, il-grazzja tal-Alla tfisser bosta affarijiet. Ħanejdilkom xi tista' tfisser. Tfisser li Alla lilek jiffavorik. Ġesu Kristu kienu ħobbhom il-Marta u l-Marija u l-Lażru. Imma meta ma ġewx minn flok ġi fej u ma l-ewwel, il-Bibja tgħidlek dawwar dembu, dawwar rasu u marx imkien ieħor. Ma tantx tidher li qed tiffavorixxini bħalissa. Int meċ li tħobbni. Int meċ li inti tixtieq lil ġej. Mela ejja, kif se jellem? Iktar tinħossok il-bot, inti ma tgħidx li tħobbni, kif qed tinħossok iktar il-bot minni iktar mis-soltu. U mulej jien qed nipprova noġbok u inti u qed tinħossok iktar il-bot mis-soltu. Waħda mill-affarijiet, ħanejdilkom ħaġa ħama, ċavetta tas-saltina. Waħda mill-affarijiet li jiġrilek inti meta tħoss il-mulej li minflok iktar qed jiġi lejk iktar qed jitbiegħat hija li qabbad fik ġuħ biex terxenna iktar għalih. Dik hija grazzja. Waħda mill-affarijiet li jiena nitolbu ta' spiss il-mulej hija tini ġuħ mulej. Give me a hunger for more of you. Mela jekk inti trid hunger, tittaddi minn żmien bil-ġuħ. Alla juża dak iż-żmien fejn inti taħseb li Alla qiegħed il-bogħod minnek biex iktar tiġġewwaħ għalih. Għax ġejja barka kbira. Ġwanni vers 14 tajtek. U l-verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu. Il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini. Mimli bil-grazzja u bil-verità. Vers 16. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Grazzja fuq grazzja. Meta aħna rajna l-Kristu xrajna il-grazzja. Il-messaġġ tal-lum hija meta il-grazzja intaqat ma' Lażru. Inti għandek Lażru. Kull wieħed minna għandu Lażru. Li jidher mejjed, skada l-ħin f'moħħna biex qatt jerġa' jqum u qed jinten. Imma jekk il-grazzja tal-Alla tiġi fuq ix-xena,
Ġesu idawwar dak li jidher impossibbli u jagħmlu possibbli. Bil-grazzja tal-Alla, halleluja. Issa l-grazzja xi tfisser? Alla jiffavorixxik, Alla huwa ħanin lejk. He is kind. Alla huwa tajjeb lejk. Ma il-grazzja tfisser ukoll il-qawwa tal-Alla. Il-qawwa sopranaturali tal-Alla. Inħobb ngħidha u nerġa' ngħidha. Il-grazzja tfisser il-qawwa sopranaturali tal-Alla taħdem fik biex tgħinek tagħmel dak li int fis-saħħa tiegħek m'intix kapaċi tagħmel. Li kieku inti kapaċi tqajjem il-lażru ilek li qajjemtu. Għalhekk Alla ħalli imut, ħalli tidher il-grazzja tiegħu. Halleluja! Glorja lil mulej. Kemm hawn minnkom għandkom xi lażru? Hawn xi ħadd għandu xi lażru? Jew lażra? Jew familja ta' lażri? Illum il-mulej irid jgħid lill-poplu tiegħu. Jiena l-grazzja. Jiena l-abbundanza tal-grazzja. U fejn jidher l-impossibbli, hemmhekk jiena nitfa' l-abbundanza tal-grazzja tiegħek. Halleluja. Ġwanni 11, ħankomplu. Ħafna Lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba fihom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marija qalet lil Ġesu, mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jien naf li kull ma int titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Ġesu huwa l-grazzja tal-Alla. Alla qed jgħidlek lilek u liedek jerġgħu lura lejn il-mulej. Ir-raġel reġa' ġej lejn il-mulej. Il-mara reġa' ġejja lejn il-mulej. Il-fejqan ġej ħatarah bajnejk. Dak li serqulek ħajjerġa' jirritorna lejk. Imma kompli żomm għajnejk fuq il-grazzja tal-Alla li huwa Kristu nnifsu. U meta inti tlaqqa l-grazzja mal-impossibbli, meta l-grazzja tiltaqa' mal-ażru, tidher il-glorja tal-Alla. Biex tidher il-glorja tal-Alla, il-grazzja tiltaqa' mal-ażru. Għax il-grazzja tibrilla fejn tidher l-impossibilità. Għalila Ġesu, jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija. U kol jekk imut, jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija, dan ma jmut qatt. Jiena u inti u ma dak il-poplu li ma ħanmutu qatt. Temnu dan int? Iva mulej. Weġbitum. Jiena nemmen li int il-Messija li bent Alla l-ħaj li ġi fid-dinja. Kif qalet dan marret sejjaħ lill-oħta Marija u minn taħt l-isem il-sin, skużawni, qaltilha li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semet għamet minnu fih u marret ħdejh. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal minn baqa' imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marija. Il-Lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha kif rawat malajr u toħroġ marru warajha sħajlitu sħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu nxteħed f'riġlejha u qaltlu, mulej kieku kont hawn ħija ma kienx imut. Ġesu kif ra lila tibki u l-Lut ġew magħha jibku wkoll ħassruhom anqlaw tħawwatu ħafna. Fejn qedtuh staqsihom huma weġbuh mulej ejja wara. U Ġesu
beka. Ġesu beka. Għalhekk il-Lut qalu Ġesu beka, Ġesu huwa l-ħnina, Ġesu huwa l-grazzja, Ġesu huwa t-tubija, Ġesu huwa l-maħabba. Il-grazzja huwa dak kollu. Għalhekk il-Lut qalu ara kemm kienu ħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn l-omja jagħmel ukoll il dan ma jmutx. Ġesu ħassruhom anqala l darba oħra u resaq lejn l-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu l-blata. Ismawni xi ħaġa ħwa. Aħna qed nitkellmu fuq Ġesu Kristu li huwa l-kreatur ta' din id-dinja. Alla Kristu Ġesu hu nnissu il-blata ta' dejjem. Ġesu ma setax għamel waħda. Move. U ressaq il-blata. Ħanejdilkom il-prinċipju għaliex importanti di. Meta Marta oħt il-mejjet, qaltlu mulej, issa beda jirejjaħ. U ġa ilu 4 ijiem mejjet. Għalila Ġesu, ma għetlekx li jekk kien temmen tara il-glorja tal-Alla? Nfakkarkom x'kienet il-glorja tal-Alla fit-Testament tal-Qadim, Jesu kapitlu 33 x'qal Ġesu, x'qal Mosè lill-Alla, jrid nara l-glorja tiegħek u l-mulej qallu jiena norik it-tubija tiegħi. Imbagħad neħħew il-blata Ġesu rafa' għajnejh il-fuq qal missier indrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani imma eddan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li int batni. Kif għalek għajjad bleħenoli. Lazzaro! Oħroġ! Imnalla li għal Lazzaro. Għax li kieku għal oħroġ biss, qabli kien għajja mill-mejtin kollu. Taf xi tfisser Lazzaro? Bniedem dak li għandu bżonn l-Alla. Il-kelma Lazzaro tfisser the one who needs God, the one who relies upon God. Alla jina winti il-Lazzaro wkoll. Anka inti il-Lazzaro. Għandek sitwazzjonijiet li għandhom bżonn l-Alla fil-ħajja tiegħek. Jekk inti tittaqta s-sigaretti huwa l-Lazzaro tiegħek, dak li għandu bżonn l-Alla. Jekk inti tittaqta droga, jekk inti tittaqta l-perverżjoni, jekk inti tittaqta il-mibeda, jekk inti tittaqta l-ġried, dak huwa l-Lazzaro tiegħek għandu bżonn l-Alla jinvadi l-grazzja tal-Alla fil-ħajja tiegħek. Kif għalhekk għajjad bleħenolu qalu Lazzaro oħroġ u dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxata. U b'maktur ma' wiċċu Ġesu qalilhom ħallulu l-faxex u ħalluh imur. Xi ħaġa f'dan il-passaġġ wan naraw il-grazzja tal-Alla xi ħaġa li Lazzaro ma setax jagħmel. Number 1 mela l-grazzja tal-Alla dejjem tagħmel xi ħaġa f'ħajtek li inti ma tistax tagħmel. Jiena u inti ma nistax insalvaw lil nfusna. Ma nistax insalvaw lil nfusna. Jiena u inti ma nistax infejqu lil nfusna. Anzi, l-Ispirtu tal-Mulejja jgħid il-ġuħut minnkom, il-fatt li inti tħossok ħażin għax inti ma rnexxilekx jew waqajt jew żbaljajt, għax inti għadek ma fimx li l-grazzja tiegħi taħdem fik, mhux is-saħħa tiegħek. Għax li kull saħħa tiegħek kieku ilek li għamilta, kieku l-Lazzaro tiegħek ilek li għajjimtu. Però l-Iskrittura tajt fil-ktib ta' Romani kapitlu 5 vers 2, Romani kapitlu 4 vers 16, morru hemmhekk malajr. Romani 4 vers 16, isimgħu kemm sabiħa l-Iskrittura u kon naraw Romani 5. Romani 4 vers 16 l-ewwel. Għalhekk il-weda hi marbuta mal-fidi.
Mela dak li Alla wejat huwa marbut mal-fidi. X'wedek? Fejqan. Kemm hawn minnkom konvinti li Alla wedek li fejqan? Konvint. Mela jrid ifejqek. Irid ifejqek, mhux jista' jfejqek, hemm differenza bejn jista' u jrid. Irid ifejqek, wedek il-fejqan, wedek is-salvazzjoni, wedek il-ħelsien, wedek il-maħfra. Però l-weda tiġi rċevuta u rċevuta bil-fidi. Biex tkun mogħtija bħala grazzja. Mela l-weda, issa fil-bidu tal-sensiela tat-talim tal-grazzja, rajna Efesin, kapitlu 2, vers 8 u 9, fejn tgħidlek intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidu, dan mhux bis-saħħa tagħkom imma huwa don ta' Alla. Il-grazzja fit-tieni lezzjoni jiena qedtilkom, meta l-grazzja tiġi fuqek x'ġara, dirid nerġa' niftaħ fuqha x'tant hija sabiħa dir-revelazzjoni qatt ma smajtha nimpritkat mkien. It-tieni lezzjoni nitkellem kan fuq xi ħaġa li rid inkompli fuqha. Meta l-grazzja tiġi fuqek, tqanqal fik grazzja. Ħanerġa' ngħidha di. Meta Alla jorik imħabba, iqanqal fik imħabba. Meta Alla jurik ħnina, iqanqal fik ħnina. Meta Alla jurik qawwa juri lejk qawwa soprannaturali, iqanqal fik qawwa soprannaturali. Minn dak li Alla jtik, int tagħti. Alla qatt ma jippretendik tagħti milli dak li ma takx. Qed tifhmu? Allura meta Alla jgħidlek emmen, mhux emmen bis-saħħa tiegħek, imma emmen bis-saħħa tiegħu. Għax il-fidi ma tiġix weħda, il-fidi ġiet għax semat il-grazzja, irrispondit bil-grazzja li qanqlet il-fidi li ġiet minn Alla hija don u inti rispondejt. Però issa l-fidi mhijiex weħda lanqas. X'jiġifieri? Mela l-grazzja kellimtkom urdu niftħu iktar fuqha fuq Marija. Meta l-anġu dejn Marija Alla, Marija mara mimlija bil-grazzja. Xi tfisser Alla favorik. You're highly favored one. You're a favored one. She's not the only one, by the way. There are millions that are favored. Għax il-grazzja tal-Alla weret mad-dinja kollha. U dawk li rċevaw u laqgħu l-grazzja tal-Alla fuq. Halleluja. Imma x'ġara fejn x'ġara, meta hi sebat il-sejħa tal-grazzja, Marija rispondiet bil-grazzja lura. Irċevit. Anqlet f'Marija l-abilità biex taraf, l-abilità biex tirrispondi. Għalhekk jiena u inti bil-fors għandna bżonn il-grazzja biex nirrispondu lura. Għax kieku, qabel ma smajt bil-grazzja tal-Alla, inti qabel ma smajt x'għamel Kristu għalik, kapaċi kont tissalva? Kont kapaċi tista' tirrispondi lejn Alla? Le. Allora meta smajt inti l-Vanġelu tal-Grazzja, number 1 il-Vanġelu jissejjaħ il-Vanġelu tas-Saltna, il-Vanġelu ta' Kristu Ġesu, il-Vanġelu tal-Qawwa, il-Vanġelu tal-Grazzja. Il-Vanġelu tal-Grazzja, meta smajt il-Vanġelu tal-Grazzja, anqal fik grazzja, anqal fik qawwa soprannaturali biex tirrispondi. Issa, dik jgħidula il-fidi wkoll hija soprannaturali, imma l-fidi issa tirrikjedi azzjoni minnek. U dan għaliex? Għax inkella Alla ma jistax iżommok kontabli lilek. X'jiġifieri? Isimgħuni sewwa x'ħanejdilkom għax hija kruċjali għal ħafna Kristjani. Il-grazzja hija abilità sopranaturali biex int bil-fidi taġixxi fuq dik il-qawwa. Jiġifieri, Alla ma setax lilek qabdek salvak trid u ma tridx. Alla salvak tak il-qawwa u l-abilità tirrispondi u int irrispondejt. Dan importanti qed ngħidu għax il-grazzja isimgħuni. Il-grazzja mhux tagħmilha għalik, il-grazzja tarmak biex inti tagħmilha mingħajr bis-saħħa li inti bis-saħħa tiegħek m'intix kapaċi. Bl-Ingliż nippreferija. Grace does not do it for you. Grace empowers you to
to do it. Do you understand the difference? Li kieku l-grazzja tagħmilha għalik, jiġifieri u tikkanċelek barra u daqshekk inti poġġi bil-qiegħda ħansalvak tibda ma tridx. Kieku kulħadd indinja salvati u jiena u inti nagħmlu ħaġa differenti. Kieku jiena wieħed ispablhom qiegħed ballarin. U ma nieqaf nipredka l-Vanġelu. Għax la kulħadd ħajsalva iridu ma jridux. Ma l-Vanġelu tal-grazzja jispiċċa. Imma peress li hemm ir-rispons tal-persuna u r-rispons tal-persuna hija di, irċieva l-grazzja. Il-grazzja għalen fih abilità biex jirrispondi, imma u kellu jaġixxi bil-fidi biex jirrispondi. Qed tifhmu aħwa? Is this too heavy for you guys? Qed tifhmu? Għalhekk inti li Ġesu, kull min intaqa' ma' Ġesu, kull darba li intaqa' ma' Ġesu intaqa' mal-grazzja. Bosta fiqu u bosta le. Mhux l-istess grazzja intaqgħu miegħu. Imma li Ġesu ħafna drabi ta' Rom jgħidilhom mela ħajsir skont il-fidi tiegħek. L-istess qawwa biex infejjaq lilek hija l-istess qawwa biex infejjaq lilek. Hija l-istess qawwa biex infejjaq lilek. Imma inti jaġixxejt issa bil-fidi. Issa il-fidi mhix fidi naturali, hija fidi wkoll supernaturali u hija don. Imma l-fidi waħida hija mejta l-Bibja tgħidlek. Il-fidi waħida ġifieri li il-fidi biblika tirrekjedi azzjoni tikkorrespondi ma' dak li intirċevejt. Bl-Ingliż jgħidula corresponding action. Mingħajr il-fidi u mingħajr il-grazzja jiena u inti nagħmlu opri mejta. Imma permezz tal-grazzja u l-grazzja li ħadmet fija jien irrispondejt bil-fidi u aġixxejt. Allura Alla li issa jgħidli neħħi l-ġebla. Istismawni, fej jidħol is-sopranatural, apparti il-grazzja kollha sopranatural, fej tidħol il-parti tiegħi u tiegħek. Jisi kollha kemm intkom, jew il-maġġoranza tagħkom għandkom l-azzru li miet. Għandkom xi sitwazzjoni tidher impossibbli. Kalkom xi accident bil-karozza u qalilkom daqshekk ħatibqa' ammankat, jew ħatibqa' mweġġa, jew ħatibqa' tbati, jew ħatibqa' tkarkar. U t-tobba kamladament għatawlek qalbek li inti ħadd fiq. Jew għandek xi jinnaf xi barda li uritta mill-familja. Di l-familja kollha u għatawlek qalbek li inti di qatt inħares minnha. Imma inti taf li il-grazzja tirrispondi differenti. Il-grazzja tagħha li hija l-qawwa tagħha soprannaturali, ir-risposta tagħha hija differenti. Jekk hemm sitwazzjoni tiegħek li inti għax aħna l-familja tagħna dejjem intabbu bil-nuqqas tal-flus, dejjem l-istess problema. Il-grazzja tagħha tbiddilha dik. Il-grazzja tagħha il-grazzja tagħha tbiddel il-povertà. Ma jfissirx li għada ħassir miljonarju. Sewwa, imma ma tibqax taħt il-saħta tal-povertà, għax il-povertà fil-Bibja saħta, u inti tibda tgawdi l-prosperità. Imma tgawdi mal-prosperità, il-grazzja taħdem fik, inti temmen, u la tgħid li ta' temmen, mela ġixxi issa skont ma temmen. Isimgħuni aħwa, hija il-fidi li tattiva il-grazzja. Meta jien għandi bżonn xi ħaġa, kemm minnkom għandkom bżonn xi ħaġa li jagħtidu lil mulej jagħmel fil-ħajja tagħkom. Taf il-grazzja tal-Alla tiġa qiegħda fuqek biex tagħmilha dik. Let me give you a piece of good news. Li kieku mhux qiegħda fik, li kieku mhux tiġi qiegħda fik, x'tajjel jagħmel il-mulej? Li kieku inti mhux tiġi għandek ix-xewqa li tfiq, x'poġġa fik il-mulej ix-xewqa biex tfiq. Li kieku mhux tiġi hemm ix-xewqa fik li inti taqdi lill-mulej, il-mulej x'poġġilek tagħmel dik ix-xewqa li taqdi. Jekk inti għandek ix-xewqa li tkun missjonarju, li tkun evanġelist, li tkun pastor, li tkun whatever, li inti tkollok business, inti taħseb dik ix-xewqa inti tgħidha lilek innifsek. Jew l-iskrittura tgħidlek ix-xennaq fil-mulej u jagħtik ix-xewqa kollha ta' qalbi. Issa ġamil, once li Alla poġġilek dik ix-xewqa, jekk inti dik ix-xewqa ma tlaqqaħħix mal-grazzja, dik ix-xewqa ħadeb impossibbli għalik. Għax kull ma Alla jtik biex tagħmel hija impossibbli għalik. Smajta dik? Kull ma Alla jirrikjedi minnek biex tagħmel huwa impossibbli għalik. Għalhekk li tagħmlu bil-grazzja biex isir possibbli. Għalhekk imbagħad il-fidi tiegħek taġixxi. Qumu taġixxi.
Allora meta jiena xiġri, meta jiena nirrispondi bil-fidi, x'namel? Nattiva l-grazzja fuq ħajti. I activate the grace of God. I activate the supernatural ability of God. Pastor, jiena nixtieq tammur nitlob fuq in-nies. Inti taħseb dik ix-xewqa titloq fuq in-nies minn tajjelek il-xitan? Taħseb il-xitan iridek fejn in-nies? Għax ħan nagħmel? Mur nitlob fuq in-nies. Il-moment li inti taġġixxi tibda tara l-grazzja topera. Pastor, jiena nixtieq ikolli business ta' imma sanati. U x'ħadam il-beda l-business? Le, jiena nixtieq li il-mulej jużaħ dan il-business biex jekk huwa jappreżabajn nimmaġinaw coffee shop, jew jiena nimmaġinaw whatever, xi dry cleaners, jew xi ħaġa, immaġina xi ħaġa. U ma pole passer nixtieq nużaħ dal-business biex inwassal inavvanza s-salt Natalla biex anke n-nies ngħidulhom fuq Kristu nies li jiġu hemmhekk li mhux ħajġu River of Love bli mal-ewwel ma jiġu hemmhekk jodu kafè jew jaħsru ħwejjeġ. Wow! Dik ix-xewqa ħsab ix-xitan dajjelek. Alla poġġilek dik ix-xewqa f'qalbek. Tak idea divina, he gave you a divine idea with the potential to expand the kingdom and to see the power of God manifest. The grace is already there. Il-grazzja diġà għedem. Imminti il-moment li tibda tagħmel il-pass. X'tagħmel? You start activating the grace of God. And you raise up Lazarus from the dead. Hallelujah! Gloria lil mulej! Relazzjoni. Passerina kelli ħabib tiegħi u inna ma nitkellmu. U nixtieq nintaqgħu u nerġgħu nitkellmu. Tajjeb, proset. Taħseb li kix-xewqa ġejja mix-xitan jew mill-mulej? Mill-mulej. Tajjeb, praise God. Mela l-grazzi tiġi għadhem għax ix-xewqa hija xewqa divina, hija xewqa li tonora lill-Alla, xewqa sabiħa. Sewwa, il-grazzi tiġi għadhem. Imma jiena m'iniex kapaċi nafu għalhekk waġġielek fuq qalbek u għalhekk dak il-grazzja. Dak il-grazzja. Issa tix ħat għamel. Ma nafxu. Ma ħan għamel xej. Mela hija l-grazzja qatt minn diħat attiva fil-ħajja tiegħek. Għamel l-ewwel pass. ċempel, ibat messaġġ, mur fitxa, whatever. Il-moment li tiltaqa' miegħu jiena I've been surprised many times. Fej jew naħseb fuq xi ħaġa u nieħu pass ta' fidi nemmen il-grazzja tal-Alla qiegħda preżenti. U meta sseħħu ssir nibda ngħid wow, kemm kienet iktar faċli milli ħsibt u x-xitan prova jaqtala qalbi billi nakkwesta. Grace enables you to do the supernatural, but grace requires you to act by faith. Il-grazzja tagħmellek il-abilità biex inti tagħmel jidher impossibbli f'ħajtek, imma l-grazzja tirrekjedi minnek li taġixxi u tuża u tutilizza dik il-grazzja diġà available billi tagħmel l-ewwel pass ta' fidi. Meta jiena ġieli student nies hawnhekk li huma barra Malta li jmorru knejjes ta' miljuni mhux ta' 500 ruħ. U fin-natura nibda ngħid biex ħajġi River of Love. U ġew River of Love. Sa nafti. Daw kif ġew? Għax kellhom ma mallaf xi ħolma? Le, għax battilhom email. Tajli, stanna ftit, Alla poġġi li xewqa, a divine desire that will bring him glory. A divine desire. Il-grazzja da hemm. Jiena tilizzajt il-fidi li Alla diġà poġġi li ma ġixxejt, ma ħallejtix dormant u seħħ il-miraklu, seħħ il-fejqan. Għaliex Alla Ġesu Kristu, mela int għandek il-Ġesu, il-grazzja tal-Alla. Jiltaqa' ma' xi ħadd mixħut mal-art fuq stretcher. Għandek il-grazzja tal-Alla preżenti, għandek il-qawwa tal-Alla kollha available għalik hemmhekk, preżenti. U ġiet il-grazzja. U l-grazzja x'qallu? Qabad friexi. U minn hemm u imxi. Jekk inti vera Alla, għamilha int għalija. No. Il-grazzja ma tagħmilix għalik, il-grazzja dik il-qawwa biex tagħmilha int.
Jiġifieri l-grazzja hija l-pakkett sopranaturali tal-Alla li għal fik fidi imma fidi biex tara l-miraklu, biex tara l-breakthrough, biex tara dak ix-xogħol, biex tara dik il-ħolma isseħħu ssir hu l-ewwel pass. U kif tagħmel hekk tagħmel bang! The grace of God manifest. Qed tifhmuha? Hekk isiru l-fejqan. Meta jiena kelli nies, darba konna service mhux hawn kont x'imkien ieħor. U ġew 3 minn nies wheelchairs, 3 wheelchairs quddiem. Meta tara 3 minn nies wheelchairs, fin-natural taf kif tbdej fejħan inħeba. Oh Jesus, tista' tiġi rapture issa please. Issa, il-grazzja qiegħda available. Issa jew jiena ħanibża, li żgur mhux ħanaġġob bil-Alla. Jew ħanaqbad nattiva dik il-fidi sopranaturali Alla għal-poġġa fija u ngħidilhom Ma għamilx hekk, ġewwa għamilt hekk. Imma Alla fil-grazzja sopranaturali tiegħu onora li jiena ġixxejt fuq il-fidi u l-tlieta huma qamu. 3. Meta Kert, fejn hu Kert mikallef? Hawn qiegħed illum? Marija, Mary tal-Galja, fejn Mari Galja? Il-nanna tiegħu, il-mamma tiegħek? Meta omma ġiet hawn dik, ovvja tiġi hawn kull nhar ta' erba' u nhar ta' ħadd. Ġiet hawn, telet fuq il-park, u dakinhar il-mulej jmexxini b'mod verament straordinarju, qatt ma kont immexxini qabel hekk. Dakinhar bdejt inċempel in-nies fuq it-telefon itolbu għalihom fuq dak il-ħin. Min fuq it-telefon. I'm telling you the absolute truth. Inċemplulhom fuq it-telefon, kien hemm xi 3 minn nies infatti raġel tiegħek wieħed minnhom mhux veru. ċempilnilu fuq it-telefon dak il-ħin fih. Fejn hu? Fejn inti? Ejja wisa stess, wisa eġri lil fuq. This is evidenza, din hija evidenza ħajja, ejja. Ejja, brother, ejja, xbi. Hallelujah. Fakkar niskix, tuħux għalija, xismek. Manuel, Alla mana, tara Alla dejjem mana, hallelujah. Mela, isimgħuni. Ejnet lawa, ħaġa nsartajna mhux mill-ġganti. Hallelujah. Dakinhar kien hemm Manuel u oħrajn li tlabna lihom fuq telefon. Min kien hemm iktar tlabna lihom fuq telefon? Kien hemm xi ħadd ieħor. Tony, ir-raġel tiegħek. U dak il-ħin fiq hux vera. Dak il-ħin stess u qalli lu ġieħ ma'. Dak il-ħin fuq telefon. Dak ġej dal-waqta. Halleluja. Mela ċempilni, is-sadi għalija, ftakru jiena ġewwa dak il-ħin inkun serjen. Oh Jesus, nispera ma naqax xi waħda ċajt, halleluja. Isimgħuni. Jekk inti għadek moħħok fir-reputazzjoni tiegħek, min tixtieq passaltna? You cannot think about your reputation and take the steps of faith. You can't. Insa r-reputazzjoni tiegħek xi jaħseb ħadd ieħor fik fuqek. U attiva l-grazzja tal-Alla fuq ħajtek billi tuħu azzjoni ta' vidi. Meta ċempirtlek inti kif kont, bro? Kont bla saħħa u mġuħ naħseb li kieku kellu jaqa' travu fuq dari dakinhar ma kontx inkun miġuħ daqshekk. Daqskemm kont miġuħ. Nikbi billej u binar 15 ġurnata sħaħ ma norqodx bluġieħ. U meta ċempirtlek jiena x'ġara? Meta ċempilt li inti kont miġuħ qed nippassiġġa fil-korridur. U x'kien ċempilt li għall-ewwel iżni bdejt ngħid imma qed nisma' sewwa. Mbagħad kien għad li ejja ħan nitolbu flimkien. Għadlek nixtieq li dal-ħin mhux tal-li nitolbu tal-li nara l-mulej qudiemi ħasra ħa ngħidlu itlu
sarraħni minn dal-uġieħ li għandi. U x'ġara dak il-jiem? Meta tlabt fuq. Umbat meta tlabt fuqi, Minn fuq it-telefon di, waqt is-service. meta tlabt fuqi, isni bdejt nieħu daqsxejn hekk ta' nifs u mort għad fuq is-sodda. U l-ġieħ, L-uġieħ mar totalment, mill-ewwel. glorja lil Ġesu. Totalment. Umbat, Glorja lil Mulej. L-ġieħ li kont ilek bih 15 il-ġurnata, mar minn fuq it-telefon. X'kien Tgħidlek telefon, il-mara. iPhone jew Samsung? dak il-ħin ma nafx kien. HTC. Holy Trinity Christian. Nixtieq nirringrazzja anka lil ħija Eltin għax kien iċempilli kważi kuljum minn fuq ix-xogħol Amen. u jitlob minn fuq Amen. bil-mobile ukoll minn fuq Alleluia. ix-xogħol il-ġurnata kollha kważi. Thank God. Nixtieq Hallelujah. nirringrazzjahom. Nirringrazzja l kulħadd Bless you. u nirringrazzja l-Mulej. Amen. ċab xejpa l-Mulej għatu mhux li. Amen. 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 Bless you, my brother. Hallelujah. Bless you. Dat narikom aħwa li tista' tpoġġejja. Dat narikom li l-grazzja jekk tittara mela l-grazzja x'qal Pawlu x'qal il-Mulej li Pawlu fit-tieni Korinti kapitlu 12. Allu hekk. Allu l-grazzja tiegħi tider fejn hemm id-djufija. Biex fil-djufija tiegħek il-qawwa tiegħi tider iktar. Tider iktar qawwija. Jekk inti tittara l-lażru tiegħek iqum one, il-grazzja talla edha available. Edha diġà hemm preżenti. Two, Alla tiġa poġġa fik la poġġilek ix-xewqa, poġġilek ukoll il-fidi biex tirċivija. Imma issa stalik li taġixxi skont ma' mint. Jekk inti tgħid, għalhekk Ġesu kull darba kien jgħid, ħajsir lilek skont il-fidi tiegħek. Mela ħanerġgħu nagħmluha. Ġesu il-grazzja qed jiltaqa' ma' sitwazzjoni impossibbli. Dak li huwa l-marit, dak li huwa mejjet, iltaqa' ma' grazzja. Il-grazzja għamlet fih dak li hu mingħajr il-grazzja ma jistax jagħmel. Għajmetu mill-mewt. Imma issa x'qallhom? Ħolluh. Lażru imxi. Oħroġ. Il-grazzja tal-la tgħidlek illum, jekk tidin tinħeles minn xi vizzju, tiġi għadem il-grazzja. Oħroġ minn dak il-vizzju. Oħroġ minn dik is-sitwazzjoni. Irrispondi bil-fejdi. U xi kultant dawk il-ċraret li kienu jorbtuk. Ġesu, issa li lilek imlik bil-grazzja, jgħidlek issa neħħihom inti dawk. Bis-saħħa tiegħi, xorta bis-saħħa tiegħi tagħmilhom, imma issa inti oġixxi. U xi kultant dawk il-ċraret huma kumpanija ħażina tittaqtaħħa inti mhux Alla ħajaqtaħħilek. Li ma tmurx ċertu postijiet inti tittamilha mhux Alla ħajamilha għalik. Li inti ma tarax ċertu programmi dak inti tittamlu mhux Alla ħajamlu għalik. Dawk huma ċraret li x-xitan irid għavolja inti mwilet minn ġdidhom qajjem mill-imwiet, imma dak qed iġġor. Għadek m'intix qed tgħix il-ħajja ħilsa fil-abbundanza tal-grazzja. Jekk inti għad għandek in-nuqqas ta' maħfra, inti miexi blażru imma bħala mumja. Biċċaret imdawrin miegħek. Għax għandek ma trix tinħeles minn dawk il-ċraret. Allura issa dak mhux Alla jrid jeħħihom, dak inti tneħħihom. Imma bil-grazzja talla, bil-qawwa talla taħdem fik. Amen aħwa. Dik hija l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta l-grazzja tiltaqa' mal-ażru, tidher il-glorja talla. Rubani 5 vers 2 u hemm u nispiċċaw hemm. Praise and worship team, would you please come? Ħanaqra minn vers 1. Issa li aħna ġustifikati bil-grazzja, bil-fidi, għanna slimma Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin
Aħna nifirħu bit-tama li għanna li għad nikbru, nikzbu il-glorja tal-Alla. Tittara l-lazzru tijak iqum illum, tittara l-lazzru tijak maħlul minn dak iċ-ċraret kollha, minn dak il-ħbul kollha, minn dak l-oqidi kollha. U għagġixxi bil-fidi li Alla tiġa poġġa fik. U inti tinħall. Relazzjonat ħżiena għaċċat. Postijiet li ma tistax timmaġna l-Kristu li jmur, tmur xiktar. Kompromessi fil-fidi tijak, klim żejjed, programmi li tista' tara, postijiet li forsi ta' frekwenta, idejat, klim li inti tajt. ħanilkom aħwa, iċraret ifisser li inti għadek iġġor parti mill-mewt tijak tal-passat. Dak li qatlek fil-passat għadek iġġorru fil-ħajja ġdida. Alla ma ħarġekx mill-qabar biex inti tilbes ta' mumja. Imma biex kun imlibbes bil-glorja. Alleluja. Imma inti tittuħu l-ewwel pass. Ejja baxxu rasna. Halleluja. Tittuħu l-ewwel pass, mhux l-ewwel pass. Smajt, irċivejt il-grazzja, il-fidi tal-Alla taħdem fik, issa aġixxi. Illum inti għandek bżonn fejqan. Tixtieq li l-familja tiegħek tiġi rrestawrata. X'qed titlob il-mulej minnek biex inti tara differenza, biex tara dan il-breakthrough fil-ħajja tiegħek. Alla tiġi għamel għalik dak li inti ma tistax tagħmel waħdek. Tak il-grazzja, tak il-qawwa, issa għamel Alla għamel l-ewwel step għalik. Ovvjament għax inti kont mejjet, il-mejjet ma jisamel xi għalih nifsu. Għajmek mill-inwiet, weldek mill-ġdid, dak il-ħajja ta' dejjem salvak, kiteb ismek fil-ktib tal-ħajja. Immissa għandek ħafna Kristjani li għadhom xorta marbutin. Ma għaliex marbutin? Għaliex għadek marbut? Tista' tkun għadek marbut ma' ċertu tradizzjonijiet. Tista' tkun marbut ma' ċertu reliġjonijiet folots. Tista' tkun marbut ma' ċertu ideal ħażin. Tista' tkun marbut ma' ċertu gburija, pride, nuqqas ta' maħfra. Vizzji. Marbut, għadek marbut dawn l-affarijiet. Meta inti tgħid jiena Kristjan immulet minn ġdid, immur River of Love. Ma tifhmu aħwa? Jekk trid tara l-qawwa tal-Alla topera fik. U Alla jġiblek tlieta minn nies ġew wheelchairs quddiemek. Dak il-ħin taf x'għamel? Għamel l-impossibbli bil-grazzja tal-Alla. Halleluja, meta meta Jacqueline ġitaw u telet hawnhekk għax konna tinċemplu n-nies, kont qed ngħidlek l-istorja. Telet hawnhekk għaltina biex jitolbu għal ħuwa, xi ħadd tal-ħuwa, barra Malta terġa'. Barra Malta, l-Awstralja. Dak il-ħin jiena saqsejta, inti għandek bżonn xi ħaġa, qalt li jiena għamja minn waħda. Boy, being put on the spot. Għattela ħani tolbu għalik issa. U x'għamilti? Ħadd azzjoni. I acted. Jina nemmen li Alla kapaċi fejjaqa. Imma jekk ma nagħmel xejn, di was probably għadma tfiq. Brothers and sisters, you are the answer to many that want to be raised from the dead. But you've done nothing. Intom ir-risposta għal ħafna li jistennew il-leħen tal-grazzja jisejjaħlu oħroġ. Imma qed tistenna jinnaf meta tħossok tajjeb. Dak il-ħin nitlab fuqha. Għandna testimonjanta fuq il-video. U poġġejt idejja u jien ma ħassejt xejn. 50 sekondi vinqas minn 2 minuti. Dibdi tara perfett. Di tant kienet ħażina ma setx tara li anke biex titla' fuq it-taraġġ ma kellna ngħinuha biex intellawha. Niżlet u tiġri. Illum il-ġurnata wara kemm issa? 6 ġimgħat? 7 ġimgħat? Għadha tara perfettament. Anzi, darba l-oħra inta li tara aħjar minnkom, mhux veru. U by the way, di għandha 72 years young. Għal dawk li jgħidu issa jena kbir, mela l-fejqan biss għal minnu żgħir. Il-fejqan għal kulħadd.
Il-fejqan għal-min kapaċi jisma l-grazzja tal-la fuq ħajtu u jaġixxi fuqha bil-fidi. Il-grazzja tiġi attivata permezz tal-fidi tiegħek. Imma l-fidi li diġà hija preżenti. Intom kollha għandhom il-fidi, il-fatt li qegħdin hawn jekk x'għandhom dawn. Għax ma temmnux jew għax temmnu? Għax temmnu, immissa activated. Amen? Ejja nitolbu. Hallelujah. Praise God. Gloria lil Mulej. Jekk inti l-lum jgħatu tgħidlu pastor jiena nixtieq nirċievi miraklu. Number one, l-ewwel miraklu huwa li inti tqum mill-mewt. Għax mingħajr Kristu għadek mejjed. Li jkollok il-ħajja ta' dejjem, tirċievi l-maħfra ta' dnubietek. Jekk inti għadek qatt ma tajt ħajtek il-Kristu, mhux tkun reliġjuż, tkun ta' Kristu. Inti jekk inti għadek qatt ma raft il-Ġesu bħala s-Sidu Salvator tiegħek, illum huwa l-ħin li inti tara fil-Ġesu f'ħajtek bħala s-Sidu Salvator ta' ħajtek. U meta tagħmlu dan inti tqum mill-imwiet spiritwali u jisalvalek ħajtek, jisalvalek ħruħek. U inti tkun tissejjaħ ibn Alla l-ħaj. Jekk hawn xi ħadd illum li din it-talba għadu qatt ma mela f'ħajtu, din id-deċiżjoni għadek qatt ma mela f'ħajtek, u inti tixtieq tagħmilha llum għall-ewwel darba olli jdejk. Hawn xi ħadd jixtieq jagħmel din il-għażla llum għall-ewwel darba f'ħajtu. Li tagħti ħajtek il-Kristu, titwilet mill-ġdid verament minn qalbek hawn xi ħadd illum olli jdejk. Olli jdejk. Anyone, lift up your hands. Grazzi Ġesu għan, xi ħadd ieħor. Intom il-ġodda. Din l-għażla jagħmiltu xi darba għamiltu għal-għażla għal Ġesu fil-ħajja tagħkom. Twilet mill-ġdid. Xi ħadd ieħor tgħidli pastor jiena twilet mill-ġdid, imma nixtieq nagħmel dedikazzjoni ġdida lil Mulej. Nixtieq nagħmel rededication. Jekk tixtieq tagħmel rededication lil Ġesu f'ħajtek, olli jdejk hawn xi ħadd jixtieq jagħmel dedikazzjoni ġdida lil Kristu. Terġa' ġeddet il-wedit tiegħek mal-Mulej. Hawn xi ħadd illum olli jdejk, grazzi Ġesu għan, min iktar tu, grazzi Mulej, halleluja. Issa oħrajn, kunu onesti. M'hemm bżonn tgħiduli x'inhi s-sitwazzjoni il-Mulej jaf. Imma inti tgħidli pastor jiena dak il-Lazzru. Imwieled mill-ġdid, Ġesu fil-ħajja tiegħi, imma għadni mdawwar biċ-ċraret tal-mewt. Għax għadni maħkum minn xi vizzju, minn xi droga, minn xi pornografija, minn xi ħaġa oħra fil-ħajja tiegħi, odju, naqqasa maħfra, korla. Għadni nimxi bil-ħwejjeġ tal-qabar. Imma llum irid ninħeles. Irid inkun sħiħ bħalma qal Ġesu, morru ħalluh mur fil-libertà ta' Kristu, halleluja. Jekk dan persuna inti għalli jdejk hawn xi ħadd illum, halleluja, glorja l-Mulej, għalli kunu onesti, glorja lil Ġesu. Ejn qumu bil-wifqa. Thank God, ejjank. Ejn qumu bil-wifqa u dak kollha li għalejtu jdejkom, jew suppost għalejtu jdejkom, inħeġġixkom uħorġu hawnhekk malajr. Uħorġu hawn malajr eżaż aħwa nitolbu magħkom. Come quickly, come. Jekk għandek bżonn it-talb, oħroġ issa stess. Oħroġ issa stess. Halleluja. Ħadtu pjaċir aħwa? Halleluja. Grazzi Ġesu. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. My Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Hallelujah. Sora malamandria bosso. Jesus. Isimawni aħwa. Isimawni sewa. Illum intom li ħriġtu biex tinżaw minn dak il-ħwejjeġ tal-qabar. Ħatejdu talba miegħi partikolari. Għax daw kollha li ħriġtu kollha intom xi darba ċċattajtu l-Ġesu fil-ħajja tagħkom.
Ġesu ma talax. Ġesu għadu hemm. Ġesu ma talqekx meta int ma kontx raftu, aħseb wara li jara raftu. Imma issa l-mulejjer l-lum jirrit jedi, jekk inti tittejx ħieles, liberu, miċraret tal-qabar, smajt xqal il-mulejjer lejla, tittuħu passi. Kif? Mela jekk inti taf li jekk għandek kien għamlu mod ixxu ta' pornografija li hija komuni. Mela inti l-ewwel pass li ħadd tagħmel hija jekk huma fuq il-smartphone tiegħek jew il-laptop tiegħek, titmur u tiddelitja kollox. Titmur neħħi kollox. Jekk inti għandek tentazzjoni li pereżempju wara d-disa tibda tiġik it-tentazzjoni biex mela inti wara d-disa il-mobile tiegħek jew il-laptop tiegħek m'intix ħadd tiftħu. Dawn huma affarijiet li inti tkun qed turi li qed taġixxi skont li hemm int. Jekk inti hemm kumpanija ħażina li inti din qed twaqqaq fid-dnub qed bedek mill-mulej, mela dik il-kumpanija inti titqaċċata, ma tistax tagħmilha magħhom iktar. Jekk hija nuqqas ta' maħfra jew droga, ħanejlek aħwa. Rajt ħafna mirakli jiena fil-ħajja tiegħi, imma qatt ma rajt droga ttir. Kull min ħada droga dejjem għax mara liha. Qed tifhmu? Għadna qatt ma rajt xi tip ta' droga tiġi tħabba terġa' fuq il-bib. Anke jekk tiġi permess ta' persuna, tiftaħlux. Anzi, għajdulhom straight forward, għasħallihom tgħidulek kelma. Ara da kif tgħidli xejn. Fisem Ġesu Kristu tiġi niktallaw, ma ser ċaw, ħanżabbatlek il-bib ma woċek. ċaw! Ma inti jekk tagħmel ċaw, għasħanilek oħra. Għax jgħidlek kelma waħda biss, u jerġa' jġilek taħseb. U jerġa' jġilek tewden. Inti Alla tak il-grazzja biex tgħix ħieles. U llum xi wħud minnkom intom tridu tgħidu għal ċertu affarijiet fil-ħajja tagħkom, enough is enough. Enough is enough. That's it. Enough is enough. Mux u hija miskina x'ħannejt għalih u kellimtu fuq Ġesu u reġa' bellalek id-droga. U reġa' baqqak fil-pornografija. U reġa' daħħalek il-vizzju ħażin li kellek. Mela int kont baħnan. Sewwa smajtuni Pastor Gordon Ġomman xed jgħidlek baħnan. Alla fil-Bibja ma jgħidilhomx boloħ, fools. Mela la kapaċi jgħidha Alla, la kapaċi ngħidha jien. U d-dannu għalik innifsek. Amen aħwa. Mela jgħid it-talba warajja, anzi jagħmel din id-dekjarazzjoni ta' fidi warajja. Poġġi jdek fuq qalbek issa stess. Tistgħu tagħmluha kollha kemm intom issa stess. U għejda għajjat mhux biex ittarrax li ta' imma għajjad li inti li l-ek tismaħħa li inti n-nifsek u għattejda lubija boldness b'saħħa għajda di warajja. Misir għaddis nirringrazzjak ta' Ġesu Kristu li huwa l-grazzja tal-la manifestata fuq din id-dinja. Mulej, nemmen illum li jina rċevejt il-grazzja abbondanti tijak, mulej. U jina l-lum mimli bil-grazzja tijak. Għalek, mulej, nirringrazzjak tal-grazzja tijak, tal-qawwa tijak, li għad taħdem fija issa stess. U jina nemmen bil-fidi, u mill-lum il-qoddim nieħu azzjoni kontra dak kollu li huwa ħażin fil-ħajja tiegħi. Bil-qawwa tiegħek li taħdem fija, bil-grazzja tiegħek mulej, bil-fidi fija, jiena ngħid li għad-dnub, ngħid li għad-tentazzjoni, ngħid li għal-biża, ngħid li għal-kull intimidazzjoni, ngħid li għad-dubju, f'isem Ġesu Kristu, ngħid li għad-dnub, kwalunkwe dnub huwa, jiena ngħidlu le bil-qawwa ta' Ġesu ta' Nażaret.
Mulej qaddis, illum niddikjara li jina b'saħħti mimli bil-grazzja u aktar mill-li kapaċi biex neleb kull tentazzjoni u kull ħakma tal-għadu. Jina llum mimli bil-grazzja tiegħek. Jina llum b'saħħti f'Ġesu Kristu. Jien kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu li qawwini. Grazzi mulej li llum jina ħieles, li jina b'saħħti, li jina nfejjaq, li jina ħieles minn kull marda, ħieles minn kull ħakma, li ħieles minn kull madma.